Il-kumpanija Stewart Healthcare, l-akbar kumpanija privata fil-qasam tas-saħħa fl-Istati Uniti, se tkun qed tieħu l-operat u tmexxija tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Isptar Caring Grek u r-rinnovar tal-Isptar San Luqa. Dan wara li l-kumpanija Amerikana li topera ma' 36 sptar kisbet il-konċezzjoni ta' 30 sena li jingħatat ftit aktar minn 3 snin ilu lil Vital Global Healthcare. L-aħbar li Stewart Healthcare kisbet it-tmexxija ta' 3 sptarijiet Maltin mingħand il-Vitals Global Healthcare intlaqat tajjeb mill-Gvern bil-Viċi Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern jispjega li l-ftehim iffirmat bejn dawn iż-żewġ kumpaniji mhux se jibdel xejn minn dak maqbul diġà mal-Gvern. Dr. Fern assigura wkoll li s-servizz tas-saħħa f'pajjiżna se jibqa' b'xejn. Nenfasizza li s-servizz tas-saħħa l-Maltin u l-Ewċin jibqa' mingħajr ħlas, il-ħaddiema jibqgħu bl-istess kundizzjonijiet tax-xogħol li għandhom sal-lum, il-kontratti kollha li għandu l-VGH jibqgħu onorati. Il-Ministru qal li l-Gvern jinsab sodisfatt li dan il-ftehim se jkompli jsaħħaħ ix-xogħol li għaddej minn VGH fuq il-bini tal-Isptar il-ġdid f'Għawdex u r-rinnovar tal-Isptar San Luqa u dak ta' Caring Grek, kif ukoll il-ħolqien tal-kampus ta' Barts f'Għawdex. Spjega li Stewart Healthcare hija l-akbar operatur tas-saħħa privat fl-Istati Uniti u hija responsabbli għal xejn inqas minn 36 sptar u tħaddem ma' 37,000 professjonist. Ifisser ukoll illi ħajkonna l-investiment li bdejna diġà naraw f'dawn l-isptarijiet garantit u jfisser ukoll illi ħajkonna operaturi li għandhom esperjenza kbira biex imexxu dan numru ta' sptarijiet kbar madwar l-Amerika li issa wkoll ħajkunu qegħdin ġewwa pajjiżna. Huwa qal li l-ftehim bejn Vitals Global Healthcare u Stewart Healthcare jiggarantixxi l-kontinwazzjoni ta' xogħol li beda Vitals skont l-istandards li l-Gvern fassal fil-ftehim oriġinali li se jinżamm fl-intjer tiegħu. Qal li Stewart Healthcare hija kommessa kif kienet il-VGH li żomm il-kondizzjonijiet kollha tax-xogħol għal ħaddiema tagħha waqt li żomm il-ftehimiet kollha li ġew iffirmati mal-unions rispettivi. Il-Gvern sostna li l-involviment ta' din il-kumpanija kbira fil-qasam tas-saħħa hija vot ta' fiduċja kbira f'pajjiżna. Qal li dan se jwassal biex is-sistema ta' saħħa b'xejn f'Malta tkompli tissaħħaħ u titjieb għal benefiċċju taċ-ċittadini Maltin u tal-ekonomija lokali.